L-Università ta' Malta u l-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST iffirmaw ftehim dwar l-edukazzjoni u l-kura fit-tfulija bikrija. Ftehim li se jwassal biex fil-waqt li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ istituzzjonijiet se jgħin lill-istudenti jitilgħu tarġa oħra importanti fl-esperjenza akkademika tagħhom. Fil-fatt se jippermetti lill-istudenti tal-MCAST biex ikomplu jsegwu l-istudji tagħhom fl-Università ta' Malta biex bekk jakkwistaw degree. Iċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Silvio De Bono stqar li issa l-istudenti nfetħilhom bib li der magħluq. Dana mhux l-ewwel ftehim li għamilna bejn l-MCAST u l-Università, però minn sensiela ta' ftehim li qegħdin nagħmlu qed inħajru biex dawn iż-żewġ istituzzjonijiet nazzjonali fil-pajjiż jingħaqdu flimkien għal ġid tal-istudenti tagħna kollha. Qed joffri opportunitajiet ferm ikbar biex dawk l-istudenti li fil-bidu ma setax jaħdlu l-Università għaliex għażlu li jaħdlu l-MCAST biex jagħmlu l-istudji tagħhom għaliex l-MCAST kien qed joffri dan it-tip ta' programm, issa jistgħu jkomplu jitħarġu f'livell ogħla fl-Università. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella qal li l-ftehim huwa eżempju ċar ta' kemm l-istituzzjonijiet edukattivi jistgħu jaħdmu flimkien fl-aħjar interess tal-istudenti. L-istituzzjonijiet jaħdmu għall-istudenti. Ultimately dak li huwa importanti u jaħdem l-aħjar jekk ġifieri aħna għandna studenti ġejjin għal dal-programm tal-Bachelor in Education għal Early and Middle Years. U l-MCAST għandhom studenti tagħhom li qegħdin jagħmlu coursework u diploma li fil-fatt tista' titkompla għal ġol l-istess programm għaliex niddublikaw ir-riżorsi imma pjuttost nġibuhom kollha fl-istess post. Ultimately wkoll din tgħin biex nindirizzaw problema li saret serja, in-nuqqas ta' għalliema f'Malta. Min jiggradwa f'dan il-kors ikun eleġibbli għal xogħol fis-settur tal-kindergarten filwaqt li jagħti l-opportunità lill-istudenti biex isegwu masters fit-tagħlim li jikkwalifikaw biex jgħallem fil-primarja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-Gvern qed iħares li mhux biss iżid l-opportunitajiet għall-istudenti, iżda fuq kollox ikomplu d-diskussjonijiet mal-Unjon Maltija l-għalliema biex jittejbu l-kundizzjonijiet tal-għalliema.